Anzjana ta' 65 sena, pensjoni ta' ftit aktar minn 500 euro fix-xahar se tispiċċa tittalla fit-triq fi ftit ġimgħat oħra jekk ħadd ma jidħol għalija. Dan ġie rappurtat f'gazzetta lokali fejn wara li tat sema fid-dinja tax-xogħol spiċċat waħedha u dalwaqt barra f'tafuqa żenduqa. Il-mara ta' 65 sena għandha 515 euro pensjoni, 300 euro minnhom kienu jmorru għal kera u bejn wieħed u ieħor 35 euro biex tħallas għall-elettriku. Dan ifisser li b'180 euro fix-xahar l-anzjana trid tgħaddi xahar sħiħ. Hija qalet li anke xi drabi tiddejjan kważi jekk mhux 100 euro fix-xahar mingħand tal-grocer. L-anzjana qalet li m'għandix qaraba ilha tħallas il-kera għal dawn l-aħħar 19-il sena. Din il-ġimgħa qalula li trid toħroġ mid-dar u ssib post ieħor fi żmien xahrejn. Din hija r-realtà mhux biss ta' din l-anzjana iżda wkoll ta' numru ta' nies oħra li jtibatu l-istess konsegwenzi. Din l-anzjana remarkat li dawn il-problemi infatti jinsabu kullimkien f'kull lokalità. Infatti hija qalet li wħud lanqas ikunu konxi li dawn il-problemi jeżistu għax jibqgħu fis-silenzju. Infatti dwar dan f'mistoqsija fil-Parlament ħareġ li 60 garaxx inbidlu f'residenzi bil-poplu Malti mhux jaffordja li jgħix għajr biss li jikri garaxx biex ikollu saqaf fuq rasu. Ma nistawx ma nagħmlux referenza għan numru li ħarġu bosta esperti li lum il-ġurnata 300 persuna qed jgħixu fil-karozzi tagħhom. Fis-snin li ilu fil-Gvern il-Partit Laburista kien hemm żieda fl-applikazzjonijiet tal-housing soċjali. Fl-aħħar snin ma sar l-ebda żvilupp fuq binjiet tal-housing soċjali. Dan ir-riżultat jirrifletti ftit mill-ħafna problemi li hemm f'dan is-settur u li mhux qed jiġu indirizzati mill-Gvern Laburista. Mill-naħa l-oħra kif qal ħafna drabi l-kap tal-Oppożizzjoni Idr Ndelija, il-Partit Nazzjonalista jagħti garanzija li meta jerġa' jkun fil-Gvern kulħadd se jkollu saqaf fuq rasu. Il-benesseri tan-nies u tas-soċjetà huma l-qalb il-Partit Nazzjonalista u għalhekk mill-oppożizzjoni jitressaq proposti konkreti għal setturi li jinsabu f'diffikultà bil-modell ekonomiku tal-Gvern Laburista. Infatti l-artiklu jalaq fuq kif il-ġurnalist telaq mid-dar imħasseb fuq kif akkost li jingħad li hawn dan il-ġid kollu xorta tfadal u l-ammont qiegħed jiżdied ta' nies li qed ikollhom dawn il-problemi u anki jaf millum għal għada ma jkollhomx saqaf fuq rashom.